Il-ħajja hi bħal opra tal-baħar li timxi mal-qilla tal-mewġ u f'xi waqtiet tiltaqa' ma' diffikultajiet iżda mbagħad tkompli għaddejja u s-salpa għad-destinazzjoni li jmiss. Hekk nistgħu niddeskrivu ħajjet Eunice Bonello, tfajla ta' 17-il sena li sena ilu kienet vittma ta' hit and run ġewwa l-Imsida. Eunice mir-raħal ġdid kienet fil-kumpanija ta' studenti tal-Junior College li kienu qed jattendu live-in. F'tebqatajn minn mindu bdejna l-intervista hija rrakkuntatilna x'ġara fil-lejl ta' 18 ta' Settembru 2015. Konna xi 20 ġifieri student u studenta u ġifieri f'daqqa waħda rajna dawl kbir, ġifieri kienet ġejja karozza u għattilhom jitilgħu fuq il-bankina insomma u qegħdin jitilgħu fuq il-bankina u dil-karozza baqgħet għaddejja minn fuq l-iktar speċjalment u minn fuq tnej oħra minn sħabi. Tnej oħra minn sħabi spiċċaw b'xi ftit bruises u jien spiċċajt bi broken rib, ġifieri ġiet l-ambulanza, ġew il-pulizija. Eunice li ndarbet gravi u damet xhur sakemm reġgħet ġiet lura normal tistqar li l-appoġġ li rċeviet kien bħal manna nieżla mis-sema. Forsi xi ħadd ukollu xi perjodu kraħ f'ħajtu bħalma kelli jiena nixtieq nagħti s-sapport lil daw kollha bħalma jiena sibt is-sapport mill-ġenituri, mill-bib tiegħi, kulħadd jibgħat lil messaġġi fuq Facebook dakinhar, ħafna messaġġi kull nipprova inwieġeb il kulħadd. Is-sapport kulħadd għandu bżonnu fil-ħajja f'daw iċ-ċirkostanzi u ngħidilhom li kieku mingħajr is-sapport ma komplejtx bil-ħajja tiegħi. Konxi mit-trawma li għaddiet minna u f'dan il-każ partikolari x-xufier kien inqabad ftit tal-ħin wara għaliex ħbieb ta' Eunice ħadulu d-dettalji tal-pjanċi tal-karozza, staqsejnija xi tkun ir-reazzjoni tagħha jekk tiġi wiċċ imwiċċ ma' dak li ħalliha mixħuta għal tula fit-triq. Naħseb kieku nkun irrabjata ħafna nkun irid noħroġ ir-rabja tiegħi għaliex ma niżilx mill-karozza biex jgħinha, aħna kull ma kellna 17 u 18-il sena. Isek bla ma trid kieku jiena issewwieq ninżel alla volja nkun tajjart il xi ħadd. Bla dubju din id-dikjarazzjoni ta' Eunice tesponi l-weġġa li sena wara għadha taħkimha. It-tfajla għadha tmur għal testijiet kawża tal-inċident li kienet involuta fih. Iżda fiha hemm ukoll l-aspett pożittiv li minkejja l-imrar li għaddiet minnu riedet wassal. Naħseb li għandek timxi fil-ħajja pożittiva, li għandek gawdi l-ħajja minuta b'minuta x'ma tafx jista' jiġrilek f'inqas minn 5 minuti.